Id-deputat nazzjonalista Joe Giglio reġa' qed jaffaċċja attakki mill-establishment fil-Partit Nazzjonalista kontra d-difiża mill-fazzjoni Delija quddiem il-kwistjoni li Beppe Fenekadami ħareġ l-ilmenta għal ibnu Edward dwar l-eżami tas-sewqan f'tentattiv l-establishment inessi ta' Fenekadami, l-attenzjoni marret fuq Giglio, l-avukat ta' wieħed mill-akkużati uffiċjal ta' Transport Malta mhix li bir-regolaritajiet separatament u differenti għal kollox mill-ilmenti li ngħaddew mill-Ministru jinborġ mal-parametri tal-liġi. Quddiem dan il-fatt l-eks kap Adrian Delija ħareġ jiddefendi lil Giglio li huwa sintomatiku ta' oppożizzjoni li tilbes żewġ tikpiebel. Jekk xi ħadd mhux kapaċi jagħmel id-differenza bejn dak illi jgħid jagħmel jistqar u jaġixxi l-politiku u dak illi jipprattika avukat. Min-naħa l-oħra meta lil Beppe Fenekadami qbadnieh barra l-Parlament fejn iddefenda l-aġir li għamel, imbagħad qal li m'għandux dettalji meta kien mistoqsi dwar Giglio li qed jiddefendi l-akkużat bir-regolaritajiet. Fenekadami għamel kollox ħlief iddefenda lil Joe Giglio. Il-kellem għall-intern jiddefendi l-akkużati brabta ma' dan il-każ komdu inti. Joe Giglio magħruf li jaqlaħħa fuq rasu mill-establishment nazzjonalista bil-kap Bernard Grekki baxxi rasu għal min poġġih kap u jkompli mad-diska kontra Giglio. Hekk ġara fil-każ meta Giglio spiċċa attakkat minn Carola Colina wara kummenti li l-istess Giglio għadda fuq dubji dwar ir-Russa Marija Efimova. Fuq dan il-kap nazzjonalista Bernard Grek kellu jbaxxi rasu għal dak li qalet Repubblika u l-establishment fil-Partit Nazzjonalista u saħaq li l-pożizzjoni tal-partit ma tirriflettix dak li Giglio qal dwar ir-Russa. L-istess Giglio spiċċa wkoll imbarazzat mill-partit tiegħu stess meta permezz ta' stqarrija dan qajru bħala avukat li tiddefendi Tender Maħmuġ għax qed jidher għal min bih id-dajjes li Transport Malta li ma kienx sodisfatta bihom u li din l-istess awtorità ma ħallsitx għalihom minħabba fekk. Għal Giglio l-uniku ħaj tal-ken u biss mill-fazzjoni ta' Adrian Delija, l-unika waħda anke jekk m'għandix is-saħħa li tisfida lill-establishment fil-Partit Nazzjonalista li jmexxi wkoll il-kap minn imnieħru.